Id-distributuri tal-gass mhumiex qed iqassmu ċilindri tal-gass dan sakemm il-Gvern jiddeċiedi li jinforza deċiżjoni li diġà hemm dik li d-distributuri tħallew iqassmu ċilindri taż-żewġ importaturi mingħajr ebda tfixkil. Skont id-distributuri tal-gass il-Ligwigas qed tgħid li għandha ftehim mal-Gvern fuq is-sistema ta' distribuzzjoni u li ma tridx li fuq it-trakkijiet maċ-ċilindri tagħha jkun hemm ukoll iċ-ċilindri tal-EasyGas. Dalgħodu bi protesta d-distributuri tal-gass u bit-trakkijiet tagħhom mill-Qajjenza sa quddiem Kastilja. F'konferenza tal-aħbarijiet aktar kmieni fil-Qajjenza ġew attart li jħossib is-sezzjoni tad-distributuri tal-gass fih dan il-GRTU għalli l-kwistjoni kollha qiegħda fidejn il-Gvern li jrid juri s-saħħa ma' minnu b'saħħtu. Għalli l-GRTU ilha minn Diċembru tas-sena l-oħra tiddiskuti mal-Gvern biex l-avviż legali li daħħal fl-2008 bil-moħbi ta' kulħadd jiġi emendat b'tali mod li jiġu rikonoxxuti distributuri li kienu jqasmu qabel dik is-sena u li issa spiċċaw iridu joqogħdu għall-ħnina taż-żewġ importaturi. Ma' 16 miljun euro diġà ntefqu fuq il-proġett ta' Bip il-Belt, dan biex s'issa tlesta biss 20% tal-proġett. Dan sar magħruf permezz ta' tweġiba l-mistoqsija parlamentari magħmula mid-deputat Laburista Gino Kawki. Kwart ta' somma ta' 16 miljun li ntefqet s'issa marret għall-arkitett ta' dan il-proġett Renzo Piano li tħallas aktar minn 4 miljuni. Dan meta f'konferenza tal-aħbarijiet fit-22 ta' Settembru, il-Ministru politikament responsabbli minn dan il-proġett Stingat għalli ma jafx kif dan il-proġett qed ikun iffinanzjat. Sakemm il-Gvern joħloq fond speċjali biex jiffinanzja dan il-proġett qed ikollu jissellef mill-bank. In-nefqa fuq dan il-proġett ser tkun tlaħħaq 80 miljun euro. Il-proġett tal-Belt kien kritikat ukoll mill-eks Ministru Nazzjonalista u President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Michael Falzon fuq is-Sunday Times. Falzon qal li dan il-proġett tal-Belt forsi ser jibda jissejjaħ ġennata tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Il-Pulizija ġiet ordnata mill-qorti tħallas il fuq minn 3,000 euro għax għamlet ħsara fuq dajsa li kienet taħt is-sekwestru tagħha. Il-Pulizija ssekwestrat id-dajsa minħabba li sida kienet jaffaċċja proċeduri kriminali fil-qorti. Id-dajsa kienet issekwestrata waqt li kienet irmiġjata fil-bajja ta' Marsalforn u ttiedet fil-bitħa tas-CID fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Id-dajsa kienet f'kundizzjoni tajba tant li minn Għawdex instaqet lejn Malta. F'din il-bitħa tal-Kwartieri tal-Pulizija id-dajsa damet sena u nofs u wara ttiedet f'wieħed mill-garaxxijiet li l-Pulizija f'St Andrews. Hemmhekk damet madwar 9 snin oħra sakemm imbagħad sidentni Joseph Portelli reġa' ħadha lura wara li nħeles minn kull akkuża li tresqet kontri. Iżda Portelli sab li d-dajsa sakemm kienet taħt idejn il-Pulizija ġarbet il fuq minn 3,000 euro ħsara. Il-qorti qalet li la darba l-oġġett kien f'idejn il-Pulizija din kellha troddu lura fi stat tajjeb. Il-qorti qalet li peress li ma tresqu l-ebda provi li l-ħsara li saret fuq id-dajsa ma kienx kaġun tal-Pulizija, għalhekk il-korp tal-Pulizija irid iħallas. Għal sit id-dajsa deru l-avukati Andy Ellul u Vince Mikallef. Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena saru aktar minn 160,000 filment mal-kumpanija tal-Gvern li tieħossib il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, jiġifieri l-arms. Dan minkejja li l-arms qed tuża waħda mill-aħħar sistemi li hemm fis-suq għal ħruġ tal-kontijiet. Għal din is-sistema qed inħallsu 3 miljun euro. Fit-8 xhur kien hemm kważi 118,000 kuntatt bit-telefon bejn wieħed u ieħor 470 kuljum. B'email kien hemm kważi 40,000 filment mill-konsumatur fejn kienu jintbagħtu 160 email kuljum. Fuq is-sistema tal-answering imbagħad daħlu 3,400 oħra, medja ta' 14 kuljum. Fil-Parlament il-Ministru responsabbli Tonio Fenek kien spjega li s-sistema tas-SEP illi qed tintuża mill-arms hija waħda mill-aktar avvanzati u wieħed mill-aktar softwares li jiġu installati madwar l-Ewropa. Ikkonferma li għal-liċenzja tal-programm l-Enemalta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed iħallsu lill-IBM ma' 2,750,000 euro fuq medda ta' 4 snin. Il-liġi tal-wirt tat-tron tar-Reġina fl-Ingilterra mistennija tinbidel. Jekk il-Prinċep William u Kate ikollhom l-ewwel wilt tifla, din ser tkun tista' tiret il-kuruna mant ir-Reġina minkejja li jkollha ħuta subien. Ir-Reġina Eliżabetta tal-Ingilterra bidlet femta u qablet li tinbidel il-liġi tas-suċċessjoni tat-tron biex tagħti dritt lil tifla ssir Reġina anke jekk ikollha ħuta subien. Ir-Reġina Eliżabetta approvat l-inizjattiva tal-Prim Ministru Ingliż David Cameron. Il-ġimgħa li għaddiet Cameron qal li kien ser jipprova jikseb l-appoġġ ta' 15 pajjiż tal-Commonwealth biex ibiddel il-liġi li sejħilha antika, dan bilan li jagħti drittijiet indaqs lill-irġiel u n-nisa. Dan il-pjan kien ilu iżda jberren f'moħħ ir-Reġina u minħabba li qed issir aktar possibbli li l-Prinċipessa Kate tħabbar li ser ikollha l-ewwel wilt tagħha, ir-Reġina mistennija tagħmel minn kollox biex din il-liġi tinbidel mill-aktar fis possibbli.
It-temp għal kumplament tal-jum mistenni jkun ġeneralment pjuttost imsaħħab li jsir ftit imsaħħab. Viżibilità tajba, riħ moderat mill-vant tal-Grigal li jsir ħafif, baħar moderat tal-qawwi. Imbagħad baxx mill-Grieg il-vant. Temperatura tal-baħar 23 grad, l-ogħla temperatura 21 grad, l-inqas temperatura 14 grad, indiċi UV 5.